Miet l-attur komiku Taljan Paolo Villaggio, magħruf l-aktar għal karattru li huwa magħruf sewman għal Maltin dak ta' Fantozzi. Villaggio miet f'Ruma fl-età ta' 84 sena wara li qatta diversijiem fil-klinika ġemelli għal kura. Imwieled f'Ġenova nhar 30 ta' Diċembru tal-1932, Villaggio kien abbinat ma' karattri tal-kummedja paradossali u grotteska bħal Professur Kranz, Gian Domenico Fracchia u l-famuż accountant Ugo Fantozzi, karattri li ħoloq hu stess. Wara li ma komplix il-kors tal-liġi fil-Liċeo Andrea Doria, Villaggio ħareġ jaħdem fejn fost l-oħrajn l-impjieg ta' skrivana l-kumpanija li tagħmel xogħlijiet tal-ħadid inspira il-karattru ta' Fantozzi. Maurizio Costanzo kien skopra l-potenzjal artistiku tiegħu u ssuġġerielu jieħu sehem f'kabarre show f'Ruma. Minn hemm Villaggio ngħata rwol fil-programm televiżiv Quelli della Domenica fejn Fantozzi għamel l-ewwel dehra. Hawnhekk Villaggio introduċa l-karattri tal-professur aggressiv Kranz u l-ipokritika Gian Domenico Fracchia. Wara din l-esperjenza, Villaggio beda jikteb stejjer osra fuq il-karattru Ugo Fantozzi għal magazines L'Espresso u l-Ewropeo. Fantozzi kien raġel b'karattru dajjef, mifni bl-isfortuna u mill-mega direttur ta' mega kumpanija li kien jaħdem fiha. Fl-1971 il-kumpanija ta' pubblikazzjoni Rizzoli ħarġet il-ktieb Fantozzi li kien jinkludi ġabra tal-istejjer miktuba minn Villaggio, ktieb li nbijaw iktar minn 1,000,000 kopja tiegħu. Dan il-ktieb irċieva l-Premju Gogol f'Mosca u wassal għall-apparenza ta' Villaggio fil-film Fantozzi fl-1975. Bis-suċċess miksub sar it-tieni film is-sena ta' wara. Villaggio ħasem f'diversi kummedji fil-waqt li kompla jikteb ukoll. L-aħħar kitba tiegħu ħarġet fl-2004 bl-isem Sono incazzato come una belva, jiġifieri ninsab irrabjat daqs annimal selvaġġ. Ftit tal-ħin wara mewtu, bintu Elisabetta qasmet ritratt fuq il-midja soċjali fejn fih jidher Paolo Villaggio flimkien ma' waliedu Elisabetta u Pier Francesco. Hija selmet lill-missiera u qalet li issa jinsab liberu li jtir.